L-eks segretarju parlamentari Rebecca Buttigieg sabet posta lura fil-Parlament wara li ġiet eletta fl-elezzjoni każwali li saret fuq id-9 distrett. L-istess Andy Ellul illi jirritorna fil-Parlament grazzi għal by-election fit-tielet distrett. Dan fil-waqt li anka Alex Muscat ħassiġġu parlamentari grazzi għall-elezzjoni każwali fuq l-11 distrett. Is-siġġijiet ta' dawn id-deputati ġew ikkonfermati l-ġimgħa filgħodu hekk kif it-tlieta li huma se jkunu backbenchers f'din il-leġislatura. Ħadd taċċetta li tkun backbencher din id-darba? Jiena nirrispetta d-deċiżjoni tal-poplu. Jien għandi professjoni ta' avukat x'neżerċita. Mbagħad konsiderazzjoni oħrajn jiġu iktar tard. Il-leġislatura l-ġdida se tara r-ritorn ta' Franco Merċieqa li ġie elett mit-12 il-distrett. Ramona Tart ukoll ġiet eletta u ħadet is-siġġu illi ċeda Clyde Caruana fit-8 distrett. It-tim issa huwa magħluq qed tistenna forsi xi kariga però fuq dak il-karigi u mhux kariga il-Prim Ministru ikkummenta. Waraja ġiet eletta Naomi Kakija mis-7 distrett elettorali permezz tas-siġġu illi ċeda Ian Borch mid-distrett ewlieni tiegħu. Dan wara li Kakija li kienet whip fil-leġislatura preċedenti kienet baqgħet l-art fl-elezzjoni. Fil-fatt Manet News spjegat illi mististenna l-ebda kariga minkejja li n-nies tagħha bdew ilistnu l-kelma whip. Su kulħadd qed jassum li ħadd tkun whip. Għax trawni bħala whip imma m'għandix dubju l-dinija il-prerogativa tal-Prim Ministru. Clint Azzopardi Flores ġie elett mit-tieni distrett f'dawn l-elezzjonijiet każwali fejn spjega illi jixtieq ikompli jaħdem fuq il-governanza għaliex il-Labor għandu jaħdem fuq dak illi tajt l-oppożizzjoni. Semmejt il-governanza tarax li hemm xi nuqqas jiġifieri fiha fil-Parlament u fil-Gvern? M'hemm l-ebda nuqqas naħseb illi bħala pajjiż peress li l-oppożizzjoni tisħaq ħafna fuqha, naħseb illi aħna rridu nkomplu nibnu fuq dak illi tisħaq l-oppożizzjoni. Dan fil-waqt li Maraja Meli li kienet ħatfet is-sindikat tal-Gargur ġiet eletta mid-9 distrett. Is-sitwazzjoni tal-Kunsill Lokali ovvjament konna temm biex inservi wkoll il-poplu Arawri. Intant wara din l-elezzjoni se jkunu 6 l-kandidati nisa tal-Labor li telgħu fil-Parlament permezz tal-mekkaniżmu tal-ġeneru. Dawn huma Jana Borch de Bonogrek, Deborah Xkembri, Cressida Gallia, Francesca Zarb u Romilda Zarb.